Elaine u Dave jiddeċiedu li jiżżewġu biċ-ċivil bit-tama li forsi l-qudiem ikunu jistgħu jiżżewġu bil-Knisja. Ma kienx hemm mod ieħor. Is-snin konna nħobbu lil xulxin. It-tnejn ridna futur flimkien, ma stajniex nitilqu l xulxin. Li huwa interessanti ħafna li f'dal każ Elaine u jdir li Dave x'ismu. Il-fatt li jixtiequ jagħmlu xi ħaġa, f'da mhux ma jimpurtomx marru jqogħdu flimkien u ma tawka xejn. Il-fatt li hemm din ix-xewqa qawwija li jaraw ftit iż-żwieġ ta' Elaine xi żwieġ kien, żwieġ validu jew invalidu. Fej il-fatt li Elaine tixtieq dan, sinjal li hemm rieda tajba. Kieku ma kienx importa xejn mill-Knisja u mill-reliġjon, kienet taqbad u ma tagħmel xejn minn dak kollu. Imma l-fatt li qed tixtieq tistudja, tissottometti iż-żwieġ tagħha biex jiġi studijat mill-Knisja. Naturalment dan ma kienx possibbli minħabba raġunijiet anke kif ħarġu mid-drama għaliex ir-raġel tagħha dik kien ir-raġel tagħha osfor allura diffiċli tintraċċaw hekk. Ġifieri kemm importanti narġa' ngħid li nagħmlu distinzjoni bejn min jixtieq tassew jgħix ta' nisrani kif tixtieq Elaine u anke ssieħeb il-ġdied tagħha u min ma jimpurtax, min huwa kapriċjuż hemm differenza kbira. Il-fatt li daw jixtiequ u għalhekk is-saċerdot ir-rwol tiegħu li jitkellem magħhom li jagħmel mixja spiritwali magħhom. Jitolbu flimkien u jaraw ftit sitwazzjoni kif tista' tiżblokka ruħha. Fil-fatt il-tribunalu dak kollu li huwa il-kanoni, il-liġi tal-Knisja, huwa wkoll pastorali ovvjament, jiġifieri irid anzi qatt ma jrid jinsa din il-viżjoni pastorali li l-liġi anka kif nużaw aħna fit-tribunal ta' żwiġijiet imma anka f'momenti oħrajn fil-ħajja tal-Knisja, qiegħda dejjem hemm biex taqdi l-mixja l-ħidma kollha pastorali tal-Knisja. U allura l-ħidma pastorali tal-Knisja tfisser li t-tribunal ħajjejn biex ikun hemm għarfien tal-verità. Il-pastorali ta' veru, il-karità ta' veru trid tinbena fuq il-verità. Jekk ma jkunx hemm il-verità, niġu ħafna sentimenti sbieħ, imma allura tribunal għandu rwol tiegħu. U rwol tiegħu huwa partikolari, importantissimu, imma limitat ukoll għax hemm stampa iktar ċara. Mela tribunal irid jgħin biex toħroġ kemm jista' jkun il-verità. Imma mbagħad it-tribunal mhuwiex fini fih innifsu, it-tribunal huwa id minn dawk li l-Knisja toffri bħala servizz lil dawn in-nies, imma mbagħad hemm idejn oħrajn. Jiġifieri li fuq livell ta' parroċċa pereżempju kappellani tant saċerdoti li jippruvaw jiggwidawhom anke f'sitwazzjonijiet oħrajn iktar delikati. Jiġifieri mhumiex waħda kontra l-oħra, anzi jridu waħda insostnu lill-oħra biex dawn in-nies aħna bħala Knisja nofrulhom qalb li verament tħoss u tifhem is-sitwazzjoni tagħhom. Bħala tribunal aħna nistgħu nkunu l-għajnejn u l-moħħ analitiku li jipprova jifhem jekk veru kif kienet is-sitwazzjoni. Imma mbagħad aħna stess narfu l-limitazzjoni tagħna, narfu li aħna rridu naħdmu sa fejn jidher, imma mbagħad hemm ukoll esperti oħrajn f'dawn is-sitwazzjonijiet li jridu jippruvaw jagħtu l-kontribut tagħhom lil dawn in-nies. Kieku kont taf id-don ta' Alla u minnu dak li qed jgħidlek għatini nixrob, kieku int kont titolbu u hu kien jagħtik ilma ħaj. L-ilma li nagħtik jien isir fih għajn ta' ilma li wassal sal-ħajja ta' dejjem. Qaltlu l-mara, għatini dan l-ilma, Sinjur, biex ma jaqbadnix il-għaġġ u anqas ma noqgħod ġejja u sejra hawn nimla l-ilma. X'inhu dan id-don ta' Alla, doros bil-Grik? Ġesu jippreżenta lil-nifsu bħala ir-rigal ta' Alla u artiklu sabiħ ħafna b'dan il-Vanġelu. Ġesu lil Nikodemu fil-kapitlu ta' qabel jgħidlu għallek ħabb id-dinja li bat il-libnu Ġesu biex kull min jemmen fih ikollu l-ħajja ta' dejjem. U issa qed ikompli jispjega Ġesu din il-mara u jippreżenta lil nnifsu Ġesu bħala ir-rigal ta' Alla, Alla li qed jagħtina dan ir-rigal. Però mhuwiex rigal li għaddi li nifirħu biħal ftit u nħallu hemm, ma Ġesu huwa rigal dejjem ġdid. Ġesu huwa dejjem ġdid, l-esperjenza tagħna miegħu hija dejjem ġdida. U min jaċċetta dan ir-rigal, Ġesu se jimlilu l-qalb tiegħu. Tantu hekk li din il-mara jgħidilha kieku inti temmem dan ir-rigal, kieku inti konti tolbu u kien jagħtik ilma li jaqtalek l-għaġġ, li inti ma jkollokx għalfejn tibqa' skjaf ta' dan l-ilma ġejja u sejra, għax ħafna drabi anki d-dnub tagħna jagħmilna skjavi tagħna nfusna. Imma id-don ta' Alla huwa il-ħelsien li Ġesu ġie biex jagħtina. Imma dan il-ħelsien nistgħu niksbuh kemm il-darba aħna niltaqgħu miegħu u naċċettawh. Imma f'sitwazzjoni bħal dik ta' Elaine fl-istorja tagħna u oħrajn simili, il-Knisja kif timxi magħhom? Il-Knisja timxi ma' dawn in-nies inħobb tiġinu quddiem għajnejja. Dak ir-rakkont tad-dixxipli ta' Emmaus. Jien naħ joqgħod ħafna din is-sitwazzjoni. Ġesu mexa
ma' dawk iż-żewġ dixxipli li kienu għaddejjin minn żmien ta' ansjetà kbira kif tgħaddi koppja bħalma semmejna. U ma stawx jifmu kellhom għajnihom magħluqin, imma Ġesu mexa magħhom bil-paċenzja. Ħin twil, ir-rakkont jagħtina li imxew għal madwar 8 mili, u Ġesu jispjegalu u ma jarfuhx. Forsi kultant anki koppji f'din is-sitwazzjoni laqas jindunaw kemm verament il-Knisja tixtieqlhom il-ġid. U dak ir-rakkont tad-dixxipli ta' Emmaus taraħ joqgħod ħafna din is-sitwazzjoni għax is-saċerdot il-Knisja jipprova jimxi ma' dawn in-nies bl-istess atteġġjament jiftħilhom għajnejhom bil-mod il-mod u jimxi bil-pass tagħhom. Kemm importanti li aħna saċerdoti nimxu ma' nies f'daw is-sitwazzjonijiet bil-pass magħhom, ma nistennewx iżejjed minnhom. Ġifieri Alla tant jirrispetta l-libertà tagħna, mhux li nagħmlu li rridu ġifieri dak jissejħ libertinaġġ, imma Alla jimxi magħna pass pass u anki s-saċerdoti u l-Knisja. Jalla nkunu nies li nimxu man-nies skont is-sitwazzjoni li jkunu fiha u ngħinuhom jiskopru d-dawl mhux jibqgħu kif huma. Imma li jiskopru dak li għandhom bżonn tas-sew għall-ġid tagħhom u tal-ħajja tagħhom. Il-mara Sammaritana kienet timla l-ilma mill-bir f'nofsinhar biex tevita tqasqis tan-nies fuqha. Il-batija ta' din il-mara nistgħu nieħduh mit-test stess. Ġesu aktar il-qudiem biex ngħidu hekk sejk xfila wara b'xi mod, mhux biex jakkuża, imma biex irressaqa aktar leh. Jidher li din il-mara kienet f'sitwazzjoni irregolari fi żwieġ tagħha. U allura in-nisa fl-Orjent dak iż-żmien ma kellhomx l-ilma fid-djar, imma kien ikun hemm il-bir li kien ikun f'xi post fir-raħal u n-nisa kollha filgħodu kmieni qabel titla' x-xemx biex jiffrankaw dik il-qawwa tax-xemx imorru jimlew l-ilma. Għala nistgħu nimmaġinaw grupp ta' nisa jiltaqgħu flimkien il-gossiping li kien isir it-sektsik ngħidulu bil-Malti fuq dik u fuq l-ieħor. Għala din il-mara minħabba li kienet fi stat irregolari fi żwieġ tagħha jidher li biex tiffranka it-sektsik kontrija minħabba l-istat irregolari fi żwieġ tagħha kienet tippreferi li tikol xemxata biex ngħidu hekk tal-ofsinhar. Ix-xemx tal-ofsinhar hija xemx taħraq ħafna f'Malta ħseb wara fl-Orjent. Ma kienet tippreferi li tikol xemxata biex hekk anki tiffranka it-sektsik tan-nies. U nistgħu ngħidu li din hija d-tbatija li kienet qedbati din il-mara b'mod kontinwu kellha tagħmel dan is-sagrifiċċju biex iżżomm b'xi mod ftit il-bot minn nies tar-raħal tagħha. Għalajn in-nies, Elaine u Dave kienu qed jgħixu ħajja regolari. Imma fil-kuxjenza ta' Elaine u Dave ma kien hemm xejn ħażin, it-tnejn kienu qegħdin jgħixu ħajja nisranija. It-tnejn konna marru qudies u t-tnejn konna nemmnu li qed ngħixu ħajja nisranija. Konna attivi wkoll fl-attivitajiet tal-parroċċa. Ma sissa, almenu sissa, għadna ma nistawx niżewġu bil-Knisja. Hemm dawk li kifet, jew minħabba xbirdu fil-fidi jew għax m'għadix tinteresshom ir-reliġjon, sfortunatament, li allura ma jimpurtomx, allura jagħmlu li jiġhom f'moħħhom. Sekk jiena nixtieq nkun ngħix ta' nisrani, nipprova nagħmel minn kollox biex ngħix skont dak li jgħidli Kristu, dak li tixtieq il-Knisja minni. Fili dak huma semmina n-nies li ma jimpurtomx, li huma traskurati jew mingħajr ma niġġudikaw il-ħadd. Aħna ma nibda dritt niġġudikaw il-ħadd għax Alla jaf x'hemm fil-qalb tal-bniedem. Però ma mbagħad hemm ukoll l-aspett komunitarju li diġà spjegajt, ġifieri dak ma nistgħux naħluh barra. Semmejna mbagħad mela dawk li qegħdin f'sitwazzjoni li ma ġewx fiha b'mod kapriċjuż imma sitwazzjoni sfortunata. Ġifieri dawn għandhom il-volontà u jixtiequ jgħixu tansara, ġifieri hemm min minnhom tanti ibati kif anke qalet anke l-istqarrija tal-isfijiet. Il-Knisja ma dawn ukoll timxi magħhom b'ħafna attenzjoni, b'ħafna anke paċenzja, jieħu żmien, b'ħafna konser pastorali. Ġifieri dik hija d-distinzjoni li qegħdin insemmu aħna bejn dawk li ma jimpurtomx. U dawk li tassew jixtiequ jagħmlu sinċerament mixja ta' fidi, jixtiequ li sitwazzjoni tagħhom tkun waħda regolari,